Il-Gvern se jressaq proposta quddiem il-Parlament biex art f'Pembroke tingħata għal skop sportiv kif ukoll użu ġdid u akbar mill-komunità waqt laqgħa straordinarja għal membri u partitarji ta' Valletta FC. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li minn dan il-proġett se jibbenefika bil-kbir fost oħrajn il-Klabb Belti li wara 20 ta' snin mingħajr faċilitajiet issa jkollu l-art minn fejn jopera u jimxi l-qudiem. Dan il-proġett se jinkludi pitch full size, pitch ieħor 5-a-side kif ukoll faċilitajiet għall-amministrazzjoni u għall-akkademja tal-klabb. Il-kunċett u mibni fuq l-iżvilupp ta' kampus sportiv u ħabb għat-taħriġ tal-futbol. Parti oħra minn din l-art se tingħata biex il-klabb ta' Swieq United ikollu ukoll il-pitch tiegħu kif ukoll biex issir l-ewwel faċilità iddedikata speċifikament għal futsal f'pajjiżna. Għall-komunità ta' Pembroke se jsir investiment fuq spazju miftuħ ta' aktar minn 4500 metru kwadru bejn faċilitajiet sportivi u residenzi biex jitgawda mill-familji taż-żona. Se jkun ukoll assigurat parkeġġ meħtieġ. Il-Prim Ministru qal li l-kelma tal-Gvern lill klabb tal-Belt se tinżamm. Il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima spjega li issa l-awtorità tal-artijiet għaddejja bil-proċess biex l-art tgħaddi uffiċjalment għand Sport Malta ħalli mbagħad il-proposta tiġi approvata mill-Parlament u jiġi firmat il-kuntratt biex il-klabb tal-futbol Belti ikollu id-dar sportiva tiegħu. Il-President ta' Valletta FC Claudio Grech irringrazzja lill-Gvern ta' din il-ġurnata li se tibqa' imniżla fl-istorja tal-klabb għal snin twal. Illum huwa ġurnata importanti ħafna u attwalment jum storiku għall-klabb tal-Belt. Finalment wasalna fuq dan is-sit f'Pembroke, sit li ser ikun qed jiġbor fih il-faċilitajiet kollha sportivi u anċillari tal-klabb tal-Belt. U għalhekk din għalin huwa pass importanti kbir biex nassiguraw futur aktar b'saħħtu għal dan il-klabb, però fuq kollox biex nagħtu l-infrastruttura neċessarja għal ġenerazzjonijiet iż-żgħażagħ tagħna, għat-tfal li ħafna minnhom kienu qegħdin hawn biex ikollhom futur fejn huma jistgħu jiżviluppaw ħafna kien kemm fil-futbol però wkoll bħala persuni u membri tas-soċjetà.